it-tul mill ġdid ta' l taksisa sì f'entitat tal-gvern fl-istess waqt li għadu jaffaċċja akkużi kriminali dwar il-kasta fastidju sessuali ġab kritika enormi minn diversi għadiet. Il-Fondazzjoni Fidem, NGO prominenti li taħdem favur il-nisa f'soċieta, ikkundannad din id deċiżjoni tal-gvern u sejħed dan lat bħala pala disservizza vitmi tal-abus fida mid deskrivit tħul ta' aksisa fl infrastructure malta para daqqa ta' ħarta għal daw kolla li kunu soffrew fastidju sessuali fuq il-posta xol. Il-kas ta' aksisa jmur lura l-2022 meta uġi sospis minn transport malta wara l-legazzjoni ta' fastidju sessuali fuq zewx kollegi nisa. Aksisa ujġab muxħati u wissa natal permess li jerġa' jibda jahdem fl infrastructure malta. Normalment, il-gvern jissospendi impiegati li għatt jaffaċċjaw akkużi kriminali. però grazzi għal polisi ġodda, issa Roberta Bella ti permetti li dawn il-ħaddima jirritornaw fuq il-posta xol, minn kejja l-allegazzjonijiet. Il-Fondazzjoni Fidem għajmet diversi mistoqsijiet dwar l-impenta tal gvern biex jġilet il-fastidju sessuali fuq il tax xol u li żgura li tinġar ir responsabilta Barra minn ekt għajem ukoll tħassib dwar l effettività tal-protokolli eżistenti fl-immanegġjar ta' dawn l-allegazzjonijiet. Fl-aħħar siħatu ukoll anke s-Segretarju Parlamentari, Rebecca Butigiċ, għaddieta kontra din il-mossa ta' Roberta Bela. U qalet li bħala persuna responsabbli mill-ugwaljanza f'pajjiżna ma kien iċtiħu din id-deċiżjoni.